Tul il-jum tal-ħadd, ġim ġdid fil-Fgura li fetaħ il-bibien tiegħu ftit tax-xhur ilu ospita lill-klijenti għal ġurnata b'differenza mimlija attivitajiet sportivi għal annobbli. L-eżerċizzji saru f'forma ta' kompetizzjoni b'timijiet ta' tlieta li kompetew biex jiksbu l-aqwa punteġġi fl-inqas ħin possibbli taħt il-gwida ta' diversi trainers professjonali. Is-sit tal-ġim, Carlin Polidano, spjega li l-eżerċizzji tfasslu b'tali mod li jkunu tajbin għal kulħadd. Konna ċerti li noqogħdu attenti li jkunu fair, mhux min jarfa l-iktar weight, kunu body weight, fl-aħħar noddu l-punti u ħanatu rigali diversi, supplements, memberships, affarijiet minn daw. It-trainer qal li attivitajiet bħal dawn jixprunaw l-interess fl-isport, fl-istess waqt li jkun hemm sens ta' komunità. Aħna l-ġim hawnhekk komunità, allura ddeċidejna li norganizzaw xi ħaġa biex niltaqgħu flimkien, nagħmlu xi ħaġa ta' pjaċir, nżommu ruħna attivi fl-istess ħin talli qed norganizzaw din l-event nixbru xi ħaġa tal-flus għall-puttinu. Fl-aħħar mill-aħħar jiena nemmen li meta jkollok business mhux ġast tieħu, meta tara li ħadd tkun qed tgħin xi ħadd, nemmen li tkun qed tagħmel xi ħaġa tajba u tħossok aħjar fl-aħħar mill-aħħar. Dan il-ġim iżżanżan lejn l-aħħar tas-sena l-oħra, riżultat ta' investiment u ħidma fix-xhur tal-pandemija. Għandu kunċett ta' eżerċizzju personalizzat skont il-bżonnijiet tal-persuna, f'sessjonijiet ta' sija ma' trainer professjonali, għalkemm wieħed jista' jmur ukoll u jagħmel l-eżerċizzju għal rasu. Kull min jiftaħ business ikollu biża' u meta kienet fil-pandemija kelli biża' kbira. Jiġifieri qas kont norqod bil-lejl għax kont ngħid ħajr nexxi, imma tant kemm kienet xi ħaġa li minn dejjem xtaqt minn meta kont żgħir li qed ħajkolli nagħmilha. Jekk ma nagħmilx ħanibqa' sakemm mod jiddispjaċini. Ħadd ir-riskju u eventwalment s'issa l-affarijiet jidhru li sejrin tajjeb, il-pandemija tidher li qed tiġi kontrollata u naħseb li l-investiment kien tajjeb. Kull min ħasem fil-kompetizzjoni tal-ħadd rid iħallas €10 u l-flus kollha li nġabru mar-rubris Putinu Cares.